Kapitlu 13 huwa l-aħħar kapitlu ta' dan il-ktieb miktub minn Lawrence Mitzi. L-ktieb narġa' nfakkarkom jismu Tħaħen tal-Gwerra u dan il-kapitlu huwa qasir u huwa riflessiv. Xi affarijiet żgħar lejn l-aħħar tal-kapitlu illum m'għadhomx jgħoddu. Imma l-bqija dan li jgħid fl-aħħar kapitlu kollu għadu jotħli f'dik il-parti lejn l-aħħar li issa tindunaw intom stess. Il-kapitlu jismu Li Modi u l-ġejjieni. Għaddew 30 sena u fuqhom u minkejja li kull wieħed u waħda minna issa jinsab mobi b'tifkiriet sbieħ u koroħ, għalkemm għaddejna l-kol minn waqtiet ta' ferħ u ta' niket u ġarrabna t-tluħ u l-inżul tal-ħajja, madankollu il-ġrajiet tal-aħħar gwerra għadhom ħajjin f'moħħ kull min ġarrabhom. Aħna li konna żgħar, il-ħsejjes tal-biża' u d-deriet li jwaħxu tnaqxu fuq moħħna tari, bħalma daqqa ta' xafra tidħol fil-fond ta' zokk żagħżugħ u flok tejp il-marka tibqa' tikber ma' zokk. Illum il-ġurnata aħna nistgħu nqabblu t-trobbija tagħna ma' ta' awliedna. Aħna nitax u narawhom tilajn b'saħħithom fil-ġid u fil-progress. Fl-istess ħin ma nistgħux ma niftakrux fi żmien ta' ċaħda u dbatija li aħna kellna nħabtu wiċċna magħhom. Meta nara l-kumditajiet li għandhom it-tfal tal-lum kull fejn iħarsu, irrid u ma rridx inġib quddiem għajnejja in-nuqqasijiet li kellna induqu aħna tfal li jgħixna f'dawk iż-żminijiet koroħ. Iżda nisqar li ma ngħirx għalihom. Jien nemmen li wliedna qegħdin igawdu l-frott ta' dawk kollha fosthom aħna li konna tfal li batew biex pajjiżna jibqa' ħieles u joħroġ rebbieħ. Kieku minkejja l-isforzi li saru, il-gżejjer tagħna waqgħu u forsi min jaf il-gwerra ntilfet mill-alleati, kieku żgur li d-dinja li qed ngħixu fiha huma u aħna hija bil-wisq differenti milli hija llum. Terġa' għalkemm kif fissirt fil-paġni ta' qabel, is-snin tal-gwerra kienu snin ta' tbatija u biża' li ma bħalhom u li għadhom sa issa jiġru warajja fil-ħolm, illum inħossni gburi li għexthom. Jista' jkun li dan qed ngħidu għaliex it-twerwir, il-ġuħ, il-ħakk, it-tinwieħ tas-sireni, ir-riħa tal-porfli u l-ġelatina, l-itzma mirduma, il-blat joqmos u jitriet huma biss tifkiriet. U t-tifkiriet ħajja kemm huma ħajja jibqgħu dejjem tifkiriet. Terġa' t-tifkiriet li għandi tal-gwerra mhumiex biss ta' niket u tbatija, kif tennejt aktar minn darba, is-snin li għaddejt l-ewwel fil-Gudja u mbagħad raħal ġdid, mingħajr dubju għenu ħafna fit-tiswir tal-karattru u l-personalità tiegħi. Is-sentej li għamilt niġġerra ma' wlied ir-raba' minkejja li kien żmien ta' twejjir kienu fihom infushom skola li għalmuni ħafna u nibqa' grat li għaddew minn fuqi. Il-gwerra lilna li għexniha neħħetilna l-ħmerijiet u l-fsied żejjed u ġelitna nkunu kuntenti bli għandna. Meta nara kif it-tfal u żgħażagħ tal-lum huma mitlufa wara tlellix, kif minkejja l-progress u l-ġid li hawn ħajjithom hija mimlija bil-vojt, meta naqra dwar x'inhuma jagħmlu biex isibu ftit eċitament, nasal biex nemmen li aħna tfal u żgħażagħ tal-gwerra konna xxurtjati. Eċitament kellna kemm irridu u aktar. Ġlieda għal mewt bejn żewġ ajruplani, bdot tal-għadu nieżel bil-paraxut, bomber Ġermaniż maqbud fis-searchlight fid-dalma tal-lejl, waqt li l-balal tal-kannuni jisplodu ma' ġenbu qishom biċċiet żgħar tat-tajjar. Dawn kienu jimlewna ħajjitna u jtuna fuq ix nitkellmu għal ġranet sħaħ. Dan qed ngħidu mhux għax b'xi mod naħseb li l-gwerra hija aħjar mill-paċi, kif nista' wara dak kollu li ġarrabna. Imma għax nibża li d-dinja tal-lum qed tagħmel dak li l-gwerra ma nexxilix tagħmel. Tawwar u ġarraf bil-mod il-mod is-sisien li fuqhom hija bibnija iċ-ċiviltà tagħna. Barra minn hekk għalkemm irnexxielna nżommu l-bogħod minn gwerra dinjija oħra, gwerer żgħar li swew il-ħajjiet ta' għad kbir ta' nies ma qataw xejn mill-1945.
45 il-hawn, waqt li bosta pajjiżi fl-Ewropa li tqabdu biex jeħilsu mill-madma tad-dittatorjat nazzista u faxxista waqgħu f'ieħor mhux aħjar minnhom, il-komuniżmu, u 30 sena wara għadhom jistennew il-ħelsien. Huwa ħsieb li kexkex li fl-Ewropa tal-Lvant il-biċċa l-kbira tan-nies li kienu tfal fil-gwerra jew li twildu wara ma jafux jiġifieri tgħix fil-libertà. Dik il-libertà li minħabba fiha tant bliet iġġarfu u tant miljuni ta' nies taw ħajjithom fosthom ħafna minn ħutna u qrabatna. Jekk il-bniedem jibqa' ma jridx jifhem li l-paċi tinbena fuq il-ġustizzja u li l-ġustizzja titnissel mhux mill-qawwa u l-mibeda imma mill-imħabba, allura l-ġejjieni mhux se jkun xejn isbaħ mill-modi u t-tfal u żgħażagħ ta' għada bħalna t-tfal u żgħażagħ tal-bieraħ se jkollhom jgħixu ħajjithom fil-biża' u l-qtieħ il-qalb, fin-niket u tbatija qalb it-tiġrif u l-ħerba tal-mewt. Nittama falla li dan ma jiġrix. U hemm jintemm kapitlu 13 u jintemm il-ktieb Tħaħan tal-gwerra li dan inkiteb fil-bidu tas-snin 70.